Il-ħiliet u l-kwalitajiet tan-nisa u kif mara ndassib il-bilanċ bejn karriera u familja huma biss ngħid ħafna aspetti li ġew trattati f'dan il-workshop. Temi oħra li raw diskussjoni fuqhom kienet il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika u karigi li fihom jittieħdu deċiżjonijiet importanti. Fl-introduzzjoni tagħha s-segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Bela tkellmet dwar l-avvanzi u l-kisbiet li għamlet il-mara Maltija taħt gvernijiet Laburisti fosthom id-dritt tal-vot u d-dritt li tikkontesta fil-politika. Għalkemm l-istatistika turi li n-nisa jiksbu riżultati tajbin ħafna u f'xi drabi aħjar minn fil-każ tal-irġiel, xorta għataw nuqqas kbir ta' nisa appuntati f'bordijiet u f'karigi fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet. Mart il-mexxej Laburista Michel Muscat qalet il-mara għandha kontinwament tibbilanċja aspetti differenti f'ħajjitha. U rrid l-ammirazzjoni tagħha għal dawk il-ħafna nisa mexxejja sew fil-familja kif ukoll fuq il-post tax-xogħol tagħhom u qalet li dawn għandhom iservu ta' eżempju. Indirizzat ukoll is-sessjoni il-President tal-Għaqda n-nisa Laburisti u l-ex Speaker tal-Kamra tad-Deputati in-Nutara Mirjam Spiteri De Bono. Preżenti għal dal-workshop kien hemm id-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Partit Tonja Bela.